13 ta' Ottubru Beata Alessandra Maria de Costa. Verġni, għexet bejn l-1904 u l-1955. Alessandra Maria de Costa twildet fit-30 ta' Marzu f'Balasar, il-Portugal. Hija rċeviet edukazzjoni nisranija solida minn omma u minn oħta Deolina, u in-natura vivaċi u ta' manjieri tajba tagħha kienu jiġbdu l-attenzjoni ħelwa ta' kulħadd. Is-saħħa fiżika kważi straordinarja u l-istamina tagħha ippermettewla li tagħmel sigħat twal ta' xogħol agrikolu tqil fl-oqsma li kellhom u bekk tgħin fid-dħul tal-familja. Meta kellha 12-il sena, Alessandra mardet b'infezzjoni u kważi mietet. Il-konsegwenzi ta' din l-infezzjoni kellhom jibqgħu magħha anki meta tikber u jsiru l-ewwel sinjal ta' dak li Alla kien qed jitlob minnha li tbati bħala ruħ vittma. Il-konsegwenzi ta' dnub. Meta Alessandra kellha 14-il sena, kien hemm xi ħaġa li ħallit marka permanenti fuqha, kemm fiżikament kif ukoll spiritwalment. Tata li tħares wiċċ imwiċċ mal-orrur u l-konsegwenzi ta' dnub. F'Sibt Lejt tas-sena 1918, fil-waqt li Alessandra, Deolinda u apprendista żagħżugħa kienu qed jaħdmu fil-ħjata, 3 irġiel vjolenti daħlulhom f'darhom u pruvaw jabbużaw minnhom sesswalment. Biex tippresevra l-purità tagħha, Alessandra qabżet bit-tieqa u waqgħet 4 metri għal isfel. Il-korrimenti tagħha kienu ħafna u t-tobba djannostikat l-kundizzjoni tagħha bħala irreversibbli. Kien imbassar li l-paraliżi li sofrit kien se jibda jmur għall-għar. Sal-età ta' 19-il sena, Alessandra kienet għadha tista' tkaxkar lilha nnifisha lejn il-Knisja fejn kienet tibqa' imwaħla fit-talb u l-parruċċani kollha kienu jistaġbu biha. Minkejja li l-paraliżi u l-uġigħ tagħha marru għall-għar, madankollu hija kienet imġiegħla tibqa' immobbli. U mill-14 ta' April tal-1925 sal-mewt tagħha madwar 30 sena tibqa' bedridden kompletament paralizzata. Alessandra komplet titlob lill-Verġni Marija għal grazzja ta' fejqan mirakulus u għedet ukoll li ssir missjonarja jekk tfieq. Ftit fit madankollu Alla għena biex tara li tbatija kienet il-vokazzjoni tagħha u li kellha sejħa speċjali biex tkun il-vittma tal-mulej. Aktar ma Alessandra fehmet li din kienet il-missjoni tagħha, aktar ħadnita b'mod dejjem aktar volontarju. Hija qalet, il-Madonna tatni grazzja saħansitra akbar, l-ewwel l-abbandun u mbagħad konformità sħiħa mar-rieda ta' Alla, fl-aħħar l-għaġġ għad-tbatija. Missjoni li tbati ma' Kristu. Ix-xewqa li ssofri komplet tikber fiha aktar mal-vokazzjoni tagħha kienet qed issir iżjed ċara. Fehmet li hi kienet imsejħa biex tiftaħ għajnejn ħaddieħor mill-effetti ta' dnub, tistedinhom għal konverżjoni u toffri xi ħajja tal-passjoni ta' Kristu għal fidwa tal-umanità. Għalhekk ġara li fit-3 ta' Ottubru tas-sena 1938 sal-24 ta' Marzu tas-sena 1942 Alessandra għexet il-passjoni ta' 3 sigħat ta' Ġesu kull nhar ta' ġimgħa, wara li rċeviet il-grazzja mistika li tgħix fil-ġisem u fir-ruħ tagħha is-sofferenzi tal-aħħar 3 sigħat ta' Kristu. Matul dawn it-3 sigħat, il-paraliżi tagħha kienet tineleb u hija kienet terġa' tgħix l-istazzjonijiet tas-salib flimkien mal-movimenti u l-ġesti tagħha akkumpanjati minn uġigħ fiżiku u spiritwali kbir ħafna. Hija kienet ukoll attakkata diabolikament u tturmentata b'tentazzjonijiet kontra l-fidi u dan kollu kien iħalli konsegwenzi ta' korrimenti fiżiċi. Il-fatt li n-nies ma kienitx tifhimha u lanqas ma kienet temmen fil-kredibilità tagħha kienu wkoll ta' salib kbira liha,
speċjalment minn dawk li hi l-aktar kienet tistenna li jassistuha, membri u mexxejja tal-Knisja. Dan żied mal-kruċifissjoni tagħha. Investigazzjoni mmexxija mill-Kurja ta' Braga ir-riżultat fittra ċirkolari miktuba mill-Arċisqof li fiha serje ta' projbizzjonijiet rigward il-każ ta' Alessandra kien ir-riżultat ta' verdett negattiv magħmul minn kummissjoni ta' saċerdoti. Barra minn hekk kien ta' konfort spiritwali għalija li wara id-direttur spiritwali tagħha Assis Ġiżwita li għena mill-1934 sal-1941 waqaf jgħinha saċerdot Salesjan ċertu Fader Umberto Pasquale beda jgħinha fl-1944. Tgħix biss bl-Ewkaristija. Fis-27 ta' Marzu tas-sena 1942 bdiet fażi ġdida għal Alessandra li kienet se tkompli għal 13 sena u 7 xhur sal-mewt tagħha. Ma rċeviet l-ebda nutriment ieħor ħlief l-Ewkaristija mqazza. Kien hemm drabi fejn kienet tiżen biss 33 kilo. It-tobba mediċi baqgħu mistaġba b'dan il-fenomenu u bdew iwettqu diversi testijiet fuq Alessandra u aġixxew b'mod ibes ħafna u ostili leha. Dan żied mad-tbatija u l-umiljazzjoni tagħha, iżda hija ftakret fi kliem Ġesu li Alla rarament se tirċievi konsolazzjoni, irrid li waqt li l-qalb tiegħek tkun mimlija bid-tbatija fuq xuftejk ikun hemm tbissima. B'riżultat ta' dan, dawk li żaru jew li ġew f'kuntatt ma' Alessandra dejjem sabu mara li għalkemm fi skumdità fiżika apparenti dejjem kienet tidher ferrieħa u titbissem minn barra u trasmettit lil kulħadd paċi profonda. Ftit fehmu dak li kienet qedbati u kemm kienet reali id-deżolazzjoni interjuri tagħha. Dun Pasquale li baqa' qrib ta' Alessandra matul dawn is-snin ordna li oħt Alessandra biex iżomm djarju u fih tniżżel il-kliem li tgħid il-qaddisa u l-esperjenzi mistiċi tagħha. Fis-sena 1944 Alessandra saret membru tal-Unjoni ta' Kooperaturi Salesjani u offrit is-sofferenza tagħha għas-salvazzjoni tal-erwieħ u għall-qdussija taż-żgħażagħ. Hija dejjem kellha interess qawwi fil-foqra kif ukoll fis-saħħa spiritwali ta' dawk li fittxew il-pariri tagħha. Toffendix lil Ġesu aktar. Bħala xhieda għal missjoni li għalija Alla kien sejħilha, Alessandra xtaqet dan il-kliem li ġej miktub fuq qabara. Ja midneb, jekk it-trab tal-ġisem tiegħi jista' jkun ta' għajnuna biex isalvak, ersaq qrib, imxi fuqu, ixxuttjah sakemm jisparixxi, imma tidnibx iżjed, toffendix lil Ġesu aktar. Ja midinbin, kemm nixtieq ngħidilkom, tirriskjaw xi titilfu lil Ġesu għall-eternità kollha, għax huwa tant huwa twajjeb. Tkomplux tidimbu, ħobbu lil Ġesu, ħobbu lilu. Alessandra mietet fit-13 ta' Ottubru tas-sena 1955. L-aħħar kelmiet tagħha kienu jiena ferħana għax sejra l-ġenna. Dan li ġej huwa kliem il-Papa Qaddiż Ġwanni Pawlu II fil-beatifikazzjoni ta' Alessandra Maria de Costa. Tħobbni? Ġesu jistaqsi lil Xmun Pietru li jirrispondi iva mulej, taf li nħobbok. Il-ħajja tal-Beata Alessandra Maria de Costa tista' tiġi mqassra f'dan id-dijalogu ta' mħabba. Ikkun smata u tħeġġeġ b'din l-ansjetà tal-imħabba. Hija xtaqet li l-Salvatur tagħha ma tiġħadlu xejn. Brida qawwija hija aċċettat kollox biex turi l-imħabba tagħha lejh. Arusa tad-demm hija rrivelat mistikament il-passjoni ta' Kristu u offrit lilha nifisha bħala vittma għal midinbin, imsaħħa mill-Ewkaristija
li din saret is-sors uniku ta' nutriment tagħha għall-aħħar 13-il sena tal-ħajja li kienet fadlilha. Bl-eżempju tal-Bejata Alessandra, infissra fit-trioglu sofri ħobb u għamel reparazzjoni, l-insara jistgħu jiskopru l-istimolu u l-motivazzjoni biex jagħmlu nobbli dak kollu li juqibes u tadwejjaq fil-ħajja permezz tal-akbar evidenza tal-imħabba, ħajja li tgħixha għal min tħobb. Is-sigriet tal-qdusija huwa l-imħabba għal Kristu. Issa dan li ġej huwa diskors li għamel l-Isqof Mario Grech fil-5 ta' Marzu tas-sena 2016 b'referenza għat-triq tas-salib nazzjonali li ssir qrib il-ġimgħa l-kbira fuq l-għolja tal-ammar ta' Pinu Għawdex. Id-tbatija hija parti mill-għaġna ta' ħajjitna. Minn barra id-tbatija tal-ġisem u tal-qalb, għalina l-insara hemm dik id-tbatija li nġarbu minħabba li aħna dixxipli ta' Kristu. Ix-xhieda nisranija tiswa qatih. Hija din id-tbatija li permezz tagħha neħdu semm id-tbatija ta' Kristu. Hija d-tbatija tal-imħabba li tingħata. Hija d-tbatija li permezz tagħha nagħtu ħajja u tama lil proxmu. Fil-fatt, il-ħnina tal-missier intwerit lilna permezz tal-passjoni ta' ibnu l-waħdini. Huwa biss jekk aħna nitħeġġu minn din l-istess passjoni li nistgħu inħennu bħal missier. Ejjew nitolbu lil feddej tagħna ħalli jkebbes il-qalbna b'din l-istess passjoni biex bħala dixxipli ma ngħejjewx mixjin warajh nerfgħu s-salib u biex bħalu nkunu lesti imbagħtu għall-imħabba lejn l-oħrajn. Ġesu, int ma kontx komdu fuq is-salib biex tpatti għal dnubietna. Enna niftakru f'dan kull darba li nkunu ittentati li nidimbu. Midimbin konna, għadna u nibqgħu, imma inti taf li nixtiequ nħobbu lilek iżjed mid-dnub fil-ħajja tagħna u għalhekk irridu nkunu lesti li niġu anki imwarba u mistkerħa mill-ħbib tagħna stess imbasta nibqgħu lejali lejk u ngħixu ħajja li toġbok. Grazzi mulej tal-paċenzja u tal-paċi li inti tpoġġi fil-qlub ta' dawk li jirsistu biex jilqawk u li jilqaw kollox minn idejk bħala rrida mqazza tiegħek. Din il-paċi tinsab biss fik. Ħadd ma jista' jimlilna qalbna u jissodisfa bħalek. Tkun imbierek o Ġesu għal dejjem għax bil-passjoni, il-mewt u l-qawmin tiegħek fdejtna mill-misħud dnub. Talba, Alla ħanin, li fil-Knisja tajtna l-eżempju tal-Bejata Alessandra Marija, intimament maquda mal-passjoni ta' ibnek, nitolbu biex bl-interċessjoni tagħha f'kull parti tad-dinja jinxtelu qima u devozzjoni lejn l-Ewkaristija u lejn il-qalb immakulata ta' Marija u biex aħna wkoll insiru tempju dejjem aktar xieraq tal-Ispirtu Santu u xhieda awtentiċi tal-imħabba tiegħek. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.